Jina ġejt il-fajtek fuq il-sodda. Ġwejx kollox. Ejdi kif, għax kont nħossni mhux tajjeb, ma feċinu. Primanz, ma feċinu. Insomma, nċeħu għajx la jibna. Ġifri da ma kellux xi pis enormi. Kejf, ġvire, miexie, nżel taraċ ta' il-belt, nubda il-korġi. Eżatt. Nuhu għu waħdek, ta' malek, zvela ċajtu għek. U għaddi, ġivri, sa' sandi. Mux ħassaj dak. Kif għadu l-għeda, bossi? Turkejn, tu kwajs. Ejja, ma kien tordu. Ejja, ma kien. Għed il-kuxinji. Għanteja, Anita. Tu, 3, 4, 5. Ixantel. Xantel. ċaħu da għed, program italjan. Program italjan. L-accent kollox. Sì. Program italjan. Grazie per la Għadda tlaqtu, inti? Cosa? Telaqda. Ġametu, lajx? Għamil star diġa? Lajk, Lajx, diġa. Għax t-tana fuq lajk, għadna maħniġ uffiċjali lajk. Inti s-sammel fin xo man fawzi għax ħabba sigaru? Għax t-tix każ. Namel li ma jemx bħad tisma. Għalla stage lecture il-sena fuq television. Najn, tala. Tal-wara l-offsinar, il-tajjeb u lejn il-tajjeb jillek li t-segwina u portar fil-laxija fil-repetizzjoni. Għaw maħna xillum għanna program interessanti, għalma taf li qabel kull sessjoni nħejji servizz. Illum ma ħejjiex servizz għaliex il-servizz reali jgħad propju maħna fil-studios. Għaliex, apparti Matteas Grasso, għanna zewġ tikritana, Anita u anki Koċenfel, il-tuħom merħba fil-program tagħna. Grazie tal-ħajta. Oġa, tu inti. Intik jaw nusibskam xej. ċaj joħsawni ċans illum. Aħjar. Kif inta, all right? Għandkom karattu sabiħ, għadna nitkellmu kif qabel din is-sezzjoni. Jekk xejn, jekk ħattu l-istil ta' pożittività illi jiġi bija hawnhekk fil-programm Matteas, żguri akkwestajtu xi ħaġa ġdida fil-ħajja tagħna. Naf li jistajak il-każ li kontu ġa pożittivi, imma li tkun pożittiv plus, naħseb huwa privileġġ. Ħanħalli fidejk biex tgħidilna daqsxejn eżattament l-ewwel darba li tqajt magħhom u d-differenza wara sena li ilhom jattendu anke wkoll ċertu classes. Tajjeb. Ara, l-għalika minn xantel, bħal kulħadd tintaqt magħhom fuq mejda, insomma. Ngħidu kelma naqra qabel ġisru nafu naqra xulxin, naraw naqra huma xixtiequ u huma x'inhu jdejjaqhom illum il-ġurnata kien. U bażikament huma kienu onesti ħafna, kienu open book, għaluli x'inhu jaffettwhom, x'inhu jdejjaqhom. U ħriġna daqsxejn ta' pjan, strateġija ta' x'se nagħmlu biex nippruvaw nattakkaw il-problemi li għandna, però fl-istess ħin ikollna targets ta' fejn nixtiequ li naslu. U along the way, huma kienu committed, għax dak kif ngħidu dejjem, tajb li kollok strateġija, imma jekk ma tagħmel xejn minnha għal xejn irrelevanti. Tajjeb. U Anita u Xantel illum il-ġurnata għamlu ċertu progress, illum jisaqsma xejn l-istorja magħhom magħna wkoll. Ġifieri huma ħajjitkellmu l-aktar kar illum. X'wassal biex tagħmlu dan il-pass? X'kien iżdejjaqhom fil-rutina ta' kuljum?
eżerċizzju kolli rrit u bdejt nżid fil-pis. U iktar ma nara nżid fil-pis, iktar bdejt nikol, ovvjament it-tfal iduru kontri għax kulħadd jgħid li isma' uħsib li l-ek il-nifsek, issa qed tikber ma jistax ikun tiqba' hekk. U kien hemm riklam fuq Facebook ta' Matteos u I joined ħanajtek u mort għal-meeting. U kif beda jitkellem u beda jgħid li 6-week challenge kienet dak 6-week challenge tħaltalija u tħaltalija all out. And it was my starting point of changing my life. Għaliex kont ġejt fissat li sib li ma nistax nerġa' nkun kif kont qabel fi żmien ilu, imma meta bdejt kollox inbidel kif dert, kif ħassejtni kollox. Taħseb li dak li inti personalment għamilt ma m'għamiltux biss għaddejja ma ukoll bħala għalik inti nifsek bħala saħħa? Dak għalhekk tħalt, mhux għaddejja biss tħalt minħabba, jiena kif tajt qiegħda feta qed nikber u l-affarijiet il-ġisem jibda jinbidel, anke jorik anke ċertu moods li jkollok. Allum hawn min jieħu pinnoli biex jevithom bl-eżerċizzju u bid-dieta eliminajthom qed tifhem kif mhux eliminajthom kif tajt. Elibtom. Għax qed nipprova nsir kelma propja ma jkunx. Elibtom. Taħseb li kieku li tagħmel il-biċċa xogħol waħdek kien jirnexxielek? Le, żgur li le, kont inni 4 snin nipprova. Ġa provajthom. Yes, żgur. U mur gyms u nagħmel exercises lawn il-6-week challenge kienet spot on. It was the perfect time għalija. Nixtieq nkun aqaskont minn Karl u għaxen smeħra lilja. Din pereżempju qed insemmu programm li kien ta' 6 ġimgħat tal-mod tal-kelma. Mhux għax 6 ġimgħat ħanaraw il-mirakli. Il-fatt Anita tistanka tgħidilna li l-ewwel 6 ġimgħat kienu il-bażi. Inti trid li jkollok targets iva anke għall-ewwel 6 ġimgħat, però mhux għall-ewwel 6 ġimgħat biss. Naturalment tittara fejn inti tixtieq li tasal ultimately, fejn tixtieq li tasal bħala il-finish line. Kif nistgħu nsejħula, tajt pereżempju jiena orajt, fl-ewwel 6 ġimgħat nixtieq li nitlef dal-ammont ta' inches, jew ħanagħmel target dal-ammont ta' kilos. Però fit-tul ta' żmien fejn irrid illi nasal, kif nixtieq li nħossni, illi nidher, għax dak ovvjament ħajjieħu l-aktar żmien, u illi naġixxi. Issa grazzi tal-Alla kif tħossok u kif taġixxi, dak huwa rigal li l-exercise ħajtulek mill-ewwel. M'għandekx għalfejn tistenna naqqas il-ġranet, għax literalment inti mill-ewwel tħossok iktar enerġetiku, ħadħossok iktar pożittiva, ħadħossok iktar għal-qalbek, ħatorqod aħjar, eccetera. Kombinazzjoni, ma tsax li qed jidher għalhom ma dak ara. Ir-reġija hija Anita. Ftit qabel ma kienet kien naqra żmien ieħor. U kif qed ngħid? Jgħaddi żmien. Dik il-kelma jgħaddi żmien, ġifieri ma sax nipretendu dawk il-tip ta' bidli isiru ġew. Imma żgur li tħares lura tajt X'achievement daw. Jena nkompli fejn ħallit Anita bħal speċi l-istess, inti lum il-ġurnata titħossok tajjeb u tidher tajjeb bħal speċi dik li talbu. Mbagħad tibda tagħmel id-dieta u jibdew jgħidulek jaqtgħulek ċertu affarijiet li tajt mela ma tistax tieħu ħafna ħelwa, tistax tieħu ħafna kars, tistax tieħu u dik mhux lifestyle għax jaqtgħulek il-pjaċiri se li tgħix. Dar bħal speċi ma tistax nirgrazzjah għax għallimni bħal speċi li mhux nibża minn ċertu affarijiet, imma hija lifestyle. Bil-mod ħadd drab tiekol, ħadd drab mhux ħadd qod tebudhom. Inti tittejx, mhux teżisti. Tittejx, eżatt, mhux teżisti. Hija lifestyle, mhux dieta taqta' kollox, letteralment, eżempju ċokoħolik. Ma taħlix iċ-ċokolata fl-ebda moment. Għal tallimt, tikkontrolla, eżatt, u bitrejn, u hekk jgħidlek ħafna. Eżatt, disċiplina. Kultant dik li m'għandniex ta' disċiplina magħna nfusna. Jew tiċċaħħax ċokolatini qabel il-ħana kollha ma nkunx Fimni, li rridu nifhmu Karl, ġieli tkellimni jiena u inti din, illi hemm lokal kollox. Jekk jiena jogħġobni ċikkulata pereżempju ħanejt minn issa sa m'ammut daqshekk ċikkulata, mill-ewwel moħħi ħajbda jgħid jew mhux se nagħmilha, ma rridix, jew ħanara meta ħanibbuka l-ewwel ġurnata u mmur niżvoga fiċ-ċikkulata. Għax għadha bħal tfal, inti trid illi t-tifel
taħdem miegħu mhux taħdem kontrih. Jekk tagħmel hekk, ġimgħa mingħajr tablet. Taħdem ma dak li jkun. Tifhem u tifhem. U din hija xi ħaġa bħal paga jiena ħobb nispjega kaj. Jekk inti pereżempju tajt jiena kull xahar tinġemma 200 euro. Però xahar minnhom ġemmejt 180, ma tgħid ċara. Dawk l-20 euro ma ġemmajthomx mela issa ħamberbaq kollox bih. Le, tajt isma' jiena. Dak stajt. Għax hekk. La, ma minx sforzi għal. U kif ħan il-linkja ma din il-ħaġa, Karl? Illi hemm min jgħid issa la jiena ħadd biċċa ċikolata żejda mela ormai nibqa' sejjer. Issa di oħra interessanti, hawnhekk jidħol ħafna il-moħħ ukoll, Karl. Kif inhu magħmul ċertu ikel huwa magħmul iddiżinjat b'tali mod illi inti once li bdejt tieħdu tibqa' dej. Jiġri dak huwa xogħol l-industrija tal-ħellu pereżempju. Inkella di mhux ħaddieħ. Fil-fatt għalhekk nafu li anke ċikolata aktar skura awtomatikament ma tħajrekx li tkompli għaddej, għax għandha ċertu ingredjenti differenti minn ċikolata li hija fabbrikata. Allora toqgħod attenti. Anke ċertu ikel proċessat għandu ċertu kimika biex iħajrek kompli tikol iżjed minnu. Dik il-kelma ħaġa ġibri l-oħra fil-għaddej. Dak bħal bozzosun, l-ewwel bozzosin li kienu ħolqu mod modern li l-energy saver. L-ewwel fabbrika sfortunatament għadel għaliex tant kemm għamel il-bozzozz illi jdumu għal 20-25 sena. Issa xed jiġri kellu hekk biex wara sentej kollha biex niżbu. Suġġett ieħor imma biex nifhmu l-punt. Bibti għajli li tagħna huma miftuħin, tkellmu magħna min jixtieq li jaqsam l-esperjenza tiegħu magħna, anke forsi għandkom xi diffikultà, Matteja skiegħet hawnhekk għandna lill-Anita u anke lil Chantel illi jistgħu jitkellmu wkoll f'isimkom it-telespettaturi tagħna. Illum qed nikkonfermaw dak li aħna għandna nippreżentaw fil-kien ma' Matteja kemm ilu jiġi hawnhekk il-programm il għaliex meta jkollok testimonjanza, esperjenza ta' persuni illi qegħdin hawnhekk u li qed nieħu gostum illi t-tnejn li intom jiena kelli okkażjoni li nintaqa' ma' gruppi oħrajn ta' dan it-tip, imma intom ġejtu hawnhekk b'mod pożittiv fil-isma' aħna mhux għax inqasna, mhux għax hekk u mhux għax le għax qed inħossuna tajjeb. We are happy li narakom li intom persuni komuni, normali, bħali, bħal Mattejas. Dik tagħmel xi ħaġa differenza. Ma l-ewwel ħossok tajjeb, ta' speċi jiena m'iniex persuna laqgħod laqas imur nimxi jew daq fil-lazz u hekk imbagħti, m'iniex persuna attiva, m'iniex xejn, ta' speċi biex nagħmel tajjeb kulħadd jagħmilha. Is-sessions tagħna huma nofsija, ta' speċi kulħadd jista' jagħmilha dik nofsija, ma you give it your all. U ħaġa li dejjem l-exercises dejjem jinbidlu, allura m'fix ħadd iddejja. U looking forward mill-ġurnata l-ogħla Minn day one tħossok mal-ewwel differenti. Hemm ħafna ħinijiet differenti.